Waqt li wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara konferenza li trattat id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ+, il-Prim Ministru Robert Abela indirizza diversi temi fosthom kif bħalissa għaddejjin diversi investigazzjonijiet dwar l-allegat każ ta' abbużi mill-benefiċċji soċjali. Il-Prim Ministru reġa' konferma li meta kien hemm xamma ta' allegat abbuż lura sentejn ilu dan ġie referut mill-ewwel lill-Korp tal-Pulizija u li fuqu ittieħdet mill-ewwel azzjoni mill-Gvern. Dr. Abela konferma li bħalissa 160 persuna qed jiġu investigati fuq benefiċċji li allegatament ma kinux dovuti lilhom. Waqfet inkjesta amministrattiva biex tara jekk hemmx lok illi jkun hemm aktar titjib tas-sistemi biex każijiet bħal dawn ma jerġgħux jirrepetu ruhom, qed nitkellmu dwar sistemi illi ħadmu fis-sens li meta ġiet ir-rinfaċċjata ir-regolarità, il-Korp tal-Pulizija ħazzjoni u kien għalhekk ukoll l-investigazzjoni li għadha għaddejja wkoll waslet biex numru ta' persuni tresqu l-qorti, fl-istess waqt id-dipartiment ra illi fejn kien hemm każijiet ta' persuni li rċevew benefiċċju illi ma kienx dovut lilhom, jekk hux pensjoni tal-invalidità, jekk hux pensjoni dwar diżabilità severa, ra illi jibda l-proċess biex jirkupra l-ammont illi huwa dovut u nemmen li dak huwa punt importanti li l-ammonti li tħallsu meta ma kinux dovuti jitħallsu lura. Hawn il-Prim Ministru nnota d-differenza bejn Gvern Laburista u l-Partit Nazzjonalista li qed jipprova jippolitiċizza dan il-każ minflok jara li ssir il-ġustizzja sħiħa. U jkolli nirrimarka fejn il-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel kummenti li jiena definitivament mhux se naċċettom milli b'xi mod implika li jiena mexxejt jew kont konxju ta' dan iċ-ċirku jew kont propju fiċ-ċentru tiegħu meta jien kont il-bniedem illi qajjimt u ressaqt il-qudiem dal-allegat abbuż quddiem l-awtoritajiet biex investigawh. Kien Bernard Grech illi għatta meta kellu regolaritajiet quddiemu għattihom kif għamlu l-predeċessuri tiegħu jienu rejt kif verament jitmexxew sistemi ta' trasparenza f'dan il-każ. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-għajnuna li qed tingħata lill-poplu mill-Gvern Malti hekk kif investa aktar minn 514 miljun euro f'sussidji biex jagħti stabilità lil familji u negozji waqt żminijiet ta' sfidi internazzjonali mingħajr preċedent. Se jekk tgħid il-problema tal-inflazzjoni teżistix, ngħidlek illi teżisti imma kieku ma ħadniex deċiżjoni strateġiċi biex intaffuha. Il-problema kienet tkun fermar. Insemmi il-kwistjoni tas-sussidji fil-kontijiet tad-dawl, insemmi il-kwistjoni tas-sussidji fil-kontijiet tal-petrol u tad-diesel, l-għajnuna li tajna fl-importazzjoni tal-qmuħ u tal-ġwies, għajnuni toħra bħal benefiċċju li introduċejna fil-budget li għadda biex jagħmel tajjeb għall-inflazzjoni jiġifieri li mill-mekkaniżmu tradizzjonali tal-kola ma daħħalna mekkaniżmu ieħor li huwa wieħed rikurrenti jiġifieri ħajbqa' jitħallas ta' kull sena biex dawk il-persuni l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna jibqgħu jirċievu l-għajnuna li hija meħtieġa. Il-Prim Ministru Abela ġie mistoqsi wkoll fid-dawn tal-pajjiż ġar tagħna il-Libja li ntlaqat minn maltemp wara qawwi u ħalaq eluf ta' nies mejta u aktar minn 10,000 persuna ġew irrappurtati nieqsin. Fil-fatt il-Prim Ministru ringrazzja l-ħidma sfiqa li għaddejja fil-Libja minn 73 uffiċjal Malti biex jassistu lil poplu Libjan u spjega li Malta għandha pjan jekk sfortunatament Malta tintlaqat minn xi ħaġa bħal din. Jekk pajjiżna jintlaqat minn xi arar ikollu l-azzjonijiet li jista' jieħu mhux hekk biss iżda rajna wkoll li nassistu minnu fih lill-poplu Libjan meta ġie rinfaċċjat b'dan il-fenomenu naturali, ġifieri tru s-CPD kif ukoll tru l-Forzi Armati u numru ta' tobba illi talbu li volontarjaw huma stess biex jassistu lill-poplu Libjan immedjatament batna dajsa tal-Forzi Armati tagħna madwar 72 persuna li qegħdin jagħtu l-assistenza umanitarja minn qalbi nirringrazzjahom tas-sens ta' kuraġġ li wrew li jmorru jgħinu lill-poplu ħabib ferm tagħna l-bera kellu l-opportunità nitkellem ukoll mal-Prim Ministru Dbejba fuq dak li għaddej bħalissa ġewwa l-Libja.